Il-forensika taqsima fil-qalba tal-korp tal-Pulizija li fl-aħħar sena ingħatat attenzjoni u spinta speċjalment bl-immodernizzar ta' apparat meħtieġ bħal dwal, CCTV cameras kif ukoll fingerprint comparators li jgħinu fit-tqabbil tal-marki ta' swaba. L-opportunitajiet ma naqsux, tant li 40 pulizija ingħataw taħriġ barra minn xtutna minn kuntistabbli sa' spetturi f'istituzzjonijiet akademiċi rinomati. Dan spjegaħ il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela f'konferenza tal-aħbarijiet li matula ta' rendikont tal-ħidma li qed issir f'dan il-qasam. Huwa saħaq li x-xogħol fil-forensika sar wisq vast tant li jekk tieħu l-aħħar sena biss, id-Dipartiment kellu jinvestiga aktar minn 1660 każ. Tkellimna mal-Ispettur Ryan Caruana, persuna li kien parti integrali biex din it-taqsima tkompli ttejjeb l-operat tagħha. Ġifieri mill-att ta' ħriġ żgur illi għamilna kambjamenti enormi ngħid jien. Hemm ukoll mhux ħsibijiet imma anke watanna fl-aħħar biex nies fis-sena l-ġdida imorru wkoll, ġifieri hemm l-affarijiet li ġast kemm il-ġurnata jmorru prattikament. Ġifieri dan żgur illi ma kienx taħriġ ta' darba ma taħriġ illi qed jidher illi ħajkompli fuq diversi. Tkellimna wkoll ma' Clive Brimmer li f'Ottubru li għadda għatta ġimagħtejn jitgħallem dwar il-fingerprints f'kors ta' livell avvanzat fl-Ingilterra. Huwa saħaq kif anke s-sistemi ġudizzjarji huma differenti u l-iskambji u diskussjonijiet f'dan il-kors enuh biex fost kwalitajiet oħrajn jipprepara ruħu sew għal meta jidħol il-qorti. Min-naħa ta' esperjenza hija xi ħaġa kbira li inti taraf rigward il-qorti kif għandek tirrappreżenta ruħek u kif tilqa' challenges li tista' jkun hemm min-naħa tad-diviża mod speċjali rigward biex jiddefendu l-akkużat jew is-suspettat li jkun hemm, però inti li tasal għall-konklużjoni hekk imparzjali u indipendenti finalment. Joseph Vella li tħareġ fuq l-analiżi tal-filmati tas-CCTV saħaq ukoll kemm sar iktar preparat u jiltaqa' ma' sitwazzjonijiet diffiċli f'dan il-qasam. Attendejna kors ġewwa l-Ingilterra ma' Tafcom Training Center li jaħdem mill-qrib ħafna mal-Home Office tal-Ingilterra. U x-xogħol li għamilna kien kemm manwali u kemm eżamijiet ta' kitba biex niftehmu. U kif ukoll ħdimna hands-on ma' membri ta' korpi li kienu ġejjin minn madwar l-Ingilterra u samna flimkien il-problemi li niltaqgħu magħhom fuq kuljum.